L-Exiles ta' Sliema, post mimli attività fix-xhur sħan ta' sajf, post fejn iżda bħal dawn iż-żminijiet ikun għal kollox kwiet, ħlifa l-ħoss tal-mewġa ħabbat max-xatt. Madankollu l-għada tal-miliet dan il-post jerġa' jieħu l-ħajja bris il-karità f'attività organizzata mill-Calypso Sabakwa Club u anke Dive Systems. F'din l-attività li għattin waħda ta' xorta tagħha ħadu semma l-50 buaddas illi naqdu flimkien biex jermaw siġra tal-miliet taħt il-baħar bris l-Istrina. Fost il-parteċipanti kien hemm anke min għadu kif esperjenza il-wilt ta' tarbija ġdida. Il-fatt li sid missier u għetna jisek iktar tu pieċi ta' xaġa għal-karita, ħanajdu hekk. F'temperatura mhux ideali biex wieħed jom, il-volontira kienu armati bi ħwejjeġ apposta u armati b'tankiet tal-ossiġnu li niżlu l-baħar biex jarmaw is-siġra tal-miliet taħt l-ilma. Il-baħar mhux daqshekk problema, mhux kiesa daqshekk. Il-baħar u ħaspeċi. Le, l-lum insertatura u l-lum kiesa normali, 17-18 ja. Imma bħala baħar, insertatina ġun sabiħa. Għalix li ħana lina l-buħaddasa, għaw Malta specialment, is-sena kollha hija tajba. Vera bħalissa t-temperatura ta' għandna bej 15 u 16 degrees, imma talma naqra waħda bid-dry suit, jew kellha jkollok semi-dry, tinżel. Ovvja, flok tagħmel sija kwart, tagħmel nofs sija. U l-lum jalla jkollna ħafna nies ħalli jiġu jagħtu donazzjoni u ngħinu għall-Istrina. Ġurnata nistennew ukoll biex dak li jkun nixbru daqsxejn l-Istrina wkoll. Importanti jċemplu n-nies u jċemplu. Ir-raġuni li l-oħrajn niżlin bil-kit ħadd jaqbżu inti bil-kostum ta' Father Christmas. Importanti li mal-Christmas jkun hemm il-Father Christmas. Iktar bard imma. U le dak il-ħin ma tħoss xejn dak il-ħin. L-aħħar darba li saret din l-attività inġabret is-somma ta' madwar 1200 euro. One News jingħaqad mal-appell ta' dawn il-parteċipanti f'dan il-jum ta' ġenerożità.